ili naf il-kirif tingrima għal diversi snin. Naħseb ili ħabib tijaw minn qabel ma laħa avukat. Cliff tingrima huwa zazuħ mimli enerġija illi iħob jaħdem għal kawza ġusta. Nafu l-lum il-ġurnata attiv fil-parlament ġieli anki preseda s-seduti li konna bħala speaker, agent speaker għal-ġurnata u nafu kol waqt id-dibattiti li konna. Lifti nkun preparat ħafna, jistudja sew il-liġi li nkunu għedin nitkellmu fuqa u jiġi preparat sew. Lifti nafu kol bħala raġel tal-familja li konsidraħ bħala persuna eżemplari, li konsidraħ bħala raġel tal-familja li għati eżemplaw ta' kif għandek tkun raġel miż-żewġ u bitfall, u naħseb allura li Cliff Tingrima għandu l-ingredienti kollha neċessarji biex wieħed jarġa' jagħtih il-fiduċja tiegħu. Inħoss li element bħal Cliff Tingrima huwa importanti fil-Glupp Parlamentari Laburista għaliex aħna iktar ma jkollna nistajbin iktar il-prodott finali li nofru bħala tim wieħed, bħala gvern wieħed ikun l-aqwa għal pajjiżna. Il-poplu tagħna jixraqlu li jkollu tim b'saħħtu u formidabbli għaliex kif urejna jekk aħna ma nkunux qegħdin hemmhekk hemm bżonn f'dinja globalizzata biex inġibu l-investiment lejn Malta biex inkunu effiċjenti meta jasal fil-pajjiż u biex inkunu kapaċi nikkompetu mal-pajjiżi l-oħrajn kollha il-poplu tagħna jbagħti. Allura iktar ma jkollna nistajbin jippreżentawna fil-Parlament iktar ħajkollna riżultat tajjeb fl-aħħar mill-aħħar. Jiena nawgura li Cliff Tingrima li jmur tajjeb, naf ċert li ħajmur tajjeb, nafu wkoll fuq smoħrajn fejn jinkwieta għan-nies illi kellmuh, nafu wkoll fuq smoħrajn li jipprova jgħin u jagħmel milli jista' biex in-nies illi kellmuh jgħinhom jaslu għall-aspirazzjonijiet li jkunu qegħdin jaspiraw għalihom. Jiena nawguralu ħafna wkoll bħalma nawgura lill-Partit Laburista u nħeġġiġkom biex fit-tlieta ta' Ġunju kulħadd joħroġ u jivvota lill-Partit Laburista u jivvota għall-kandidati kollha li se jkollna fuq il-lista tagħna. Grazzi. We can break the walls we've built here.